Inselmilkom, illum it-3 ta' Mejju, nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna. Illum nitolbu għall-infermiera kollha, kemm Maltin kif ukoll barranin, li jagħtu servizz fl-isptarijiet u fid-djar residenzjali tagħna. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Omna Marija li dejjem kienet taqdi bil-qalb biex il-mulej jiberikom għas-servizz ġenerus li jagħtu u jħarishom minn kull mart u minn kull biża'. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana, mulej ħniena. Int li ħadt il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna, Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' taħodna għand il-Missier, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, inti iġġeddidna għal ħajja ta' dejjem. Qawwi l-poplu tiegħek fil-fidi u t-tama biex nemnu u b'qalb qawwija li dak kollu li wetna għad iseħħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien waslu fl-Istra xi lut minn Antiokkja u minn Ikonju li rnexxielhom idawru n-nies għal magħhom. Qabdu jħaġġru lil Pawlu u kaxkruh il barra mill-belt għax ħasbuh mejjed. Imma xi dixxipli daru miegħu u waqam fuq riġlejh u daħal il-belt. L-għada telaq ma' Barnaba u mar Derbi. Huma xandru l-Evanġelju f'dik il-belt u għamlu ħafna dixxipli. Fi triqthom lura għaddew minn Listra, Ikonju u Antiokkja, jagħmlu l-qalb lid-dixxipli u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi, għaliex kif kienu jgħidulhom jeħtieġilna nbagħtu ħafna biex nidħlu fis-saltna ta' Alla. Għamlulhom ukoll presbiteri f'kull knisja u bit-talb u s-sawm ħallewhom f'idejn il-mulej li fih kienu għemnu. Imbagħad għaddew minn Pisidja u ġew fil-Panfilja. Wara li xandru l-kelma f'Perġe, niżlu għat-Talija. Minn hemm marru bil-baħar lejn Antiokkja, imnejn kienu bagħtuhom u rikmandawhom f'idejn il-grazzja ta' Alla għax-xogħol li temmew. Meta waslu, laqgħu il-membri tal-Knisja u għadu jarfuhom b'dak kollu li Alla għamel magħhom u wrewhom kif fetaħ il-bieb tal-fidi għall-pagani. Hemm għadu għal ftit żmien sewwa mad-dixxipli. Il-kelma tal-mulej. Lottu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Kull ma għamilti rodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Alleluja, alleluja, alleluja. Biex jarfu lill-bniedem il-qawwa tiegħek u s-sebħ u l-ġmiel tas-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna żminijiet kollha minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Tifħir il-mulej xandar fommi u jbirek kulħadd li sem Quddies tiegħu għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja.
fija jibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza. Smajtu x'għadtilkom, jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku kontu tħobbuni kontu tifirħu li sejjer għand il-Missier, għax il-Missier huwa akbar minni. U għattilkom dan minn issa qabel ma jseħħ, biex meta jseħħ temnu. Min issa nkellimkom iżjed fit-tul, għax il-prinċep tad-dinja ġej. Kontra tiegħi xejn ma jista' jagħmel. Iżda ħalli d-dinja taraf li nħobb lill-Missier u li nagħmel kif ordinali il-Missier. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bietkom. Din is-silta mill-kapitlu 14 ta' San Ġwan hija meħuda mid-diskors ta' Ġesu fl-aħħar ikla mad-dixxipli tiegħu. Ftit sigħat wara dan id-diskors Ġesu jiġi arrestat u tibda t-tortura ħarxa tiegħu, il-passjoni tiegħu u l-mewt fuq is-salib. Imma f'dan il-kuntest Ġesu jitkellem dwar is-sliem, il-paċi tal-qalb. Jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Dawn huma kliem li aħna infakru f'kull Quddiesa qabel is-saċerdot jgħidilna biex nagħtu l-paċi lil xulxin. Infakru li dan il-paċi, dan is-sliem ġej minn Ġesu. Mhuwiex sliem kif tagħtih id-dinja, hekk jgħid il-mulej. Aħna nerġgħu insibu din it-tislima ta' Ġesu wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Fil-fatt, hu kif jiltaqa' mad-dixxipli li huma mbeżżajn magħluqa fl-istess ambjent jgħidilhom il-paċi magħkom, is-sliem għalikom. U bħalma qal f'ħamis ix-xirka lejliet il-passjoni ħarxa tiegħu, jerġa' jirrepeti lilna wkoll f'dan l-istaġun tal-għid. Tħallux qalbkom titħawwad u anqas titbeżza. Jiena nixtieq insellem bil-paċi ta' Ġesu lil tant nies li forsi f'dawn il-momenti minħabba iċ-ċirkustanzi li għaddejjin minnhom jinsabu imħawda u mbeżza. Anke f'dawk li kultant il-fidi tagħhom tiġġelġel xi ftit. Il-mulej jgħaqqad dan il-paċi li jagħtina ma' l-ubbidjenza tiegħu lejn il-Missier. U jitkellem dwar vittorja ma' għal-ftit tal-prinċep tad-dinja. U din narawha fil-misteru kbir tal-passjoni ħarxa tiegħu. Il-prinċep tad-dinja ġej. Imma Ġesu
jaraf li din it-tbattija li ġejja fuqu hija mod kif hu jagħti xhieda li jħobb lill-Missier, li jobdih. M'hemmx triq oħra l-paċi vera. Id-dinja twedilna l-paċi, imma aħna nafu mill-esperjenza tagħna li kull meta fittixna l-paċi skont id-dinja bqajna b'sens kbir ta' vojt. U l-paċi li jagħti Ġesu ma taħrabx mid-tbatija u s-salib. Anzi, f'mumenti fejn wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu fl-imħabba hemm il-milja tal-paċi. Din hija l-ikbar ubbidjenza lejn il-Missier li aħna nitgħallmu inħobbu. U din hija ċ-ċavetta tal-paċi. Nagħtikom is-sliem tiegħi. L-ikbar regal li jagħtina Ġesu. Ejjew irresqu t-talb tagħna bl-interċessjoni qawwija ta' Sittna Marija. Mod speċjali jaqlu sigħat jew il-Papa l-isfijiet, is-saċerdoti u djakni reliġjużi kollha. Biex il-mulej jieħu ħsieb li aħna nkunu messaġġiera tal-paċi tiegħu. Nitolbu. Illum nixtieq nagħmel talba personali u speċjali għal membri tal-korp tal-Pulizija, għal membri tal-Armata, għal dawk kollha li qegħdin f'korpi ta' dixxilpina u ta' infurzar tal-liġi biex il-mulej ħarishom. Ikun il-ken u t-tarka tagħhom u jagħtihom sens qawwi ta' dover u ta' ġustizzja. Nitolbu. Kif edna fil-bidu ta' din il-Quddiesa inkomplu nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jieħdu ħsieb il-morda tagħna fl-isptarijiet, għal carers fir-residenzi b'mod speċjali dawk tal-anzjani biex il-mulej jimlihom b'sens qawwi ta' modrija, ta' sagrifiċċju imma wkoll iberikhom bil-paċi tiegħu. Nitolbu. Nitolbu l-grazzja li m'għandimux ma nerġgħu niltaqgħu bħala familja fil-knejjes tagħna. Nisimgħu il-kelma tal-mulej u nieħdu sehem mill-Ewkaristija. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa it-talb umli tagħna bl-interċessjoni qawwija ta' Sittna Marija. Għatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Frott tal-artu xogħol il-bliedem li minnu jisra lina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' tal-imbiti nagħta sehem fin-natura divina ta' Kristu. Kif hu jissejħed magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tagħna kollu, għax jitjubitek
tajtna l-imbit li għedin nofrulek, frott ta' dilja u xogħol il-bniedem, li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana u li Alla tagħna u mill-wlied u għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċji sejru. Naddaf u tiegħi. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-Knisja ferħana u għatja li tgawdi lejna ta' dejjem int li tant għamilt magħna biex hija tifraħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mingħajr ħibati ħal-ħobż ratti l-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħrukun sebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna uridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebol li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn blubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem quddiem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem quddiem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik.
biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteri tal-ħajja ta' dejjem. Għatuh ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lillah. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wara l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaparina mtimbin sa fissija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaparina mtimbin sa fissija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaparina mtimbin sa fissija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaparina mtimbin sa fissija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaparina mtimbin sa fissija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlaparina mtimbin sa fissija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa l-dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfirna d-dubitna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La daħannix f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa l-dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkoronaw b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfirna d-dubitna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La daħannix f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfirna d-dubitna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La daħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna fit-tenja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfirna d-dubitna bħalma naħfir minnu ħati għalina. La daħħalniex f'tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, Loparina Mitimbin, issa fis-sija tan-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa l-dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibqu nolfqu dan għal-wid ta' dmuħ. Jagħmel avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Quddieshom Malla biex Jisħoqilna dak li wedna kif. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżda ta' kuljum tina llum aħfilna d-dubitna bħalma naħfil minnu ħati għalina, la daħalniex tiġrib iżdeħ l-Islam id-denja. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla, parina mitinbin, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu, issa l-dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tagħna, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Quddies Alla, Trinità Quddiesa Alla wieħed. Imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, u xebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-pariri t-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida,
bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfinna nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk li nistqarruhom Malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb li jiġi mtenni il-lejla fil-5:30 fuq TVM2 għal dawk illi ma setawx ikunu magħna filgħodu. Nistedinkom biex fuq il-website jew il-YouTube channel tal-Arċidjoċeżi ta' Malta taraw il-vlog l-aktar reċenti ta' Monsinjur Arċisqof bit-titlu Jum l-Omm fil-ħlewwa ta' Mejju. Grazzi tal-li kontu magħna u nsellmilkom.